Tnediet kampanja nazzjonali ta' informazzjoni dwar Ħut Malti li mhux daqstant popolari mal-konsumatur b'isem skopri l-varjetà kull ħut sostenibbli. Il-Ministru għall-Fondi Ewropej u l-implementazzjoni tal-programm elettorali Stefan Zrinzo Azzopardi flimkien mal-Ministru għall-Agrikoltura s-sajt u drittijiet tal-annimali Anton Refalo u s-Segretarju Parlamentari għas-sajt l-Akwakultura u drittijiet tal-annimali Alicia Buġeja Sajd spjegaw li l-iskopu li jitħeġġeġ il-konsum ta' ħut lokali abbundanti iżda spiss minsib bħall-ċċola s-sawre u l-kubrit. Il-Ministru Refalo qal li l-kampanja taqqat is-saħħa l-ambjent u l-ekonomija u tfittex li tbiddel il-perċezzjoni lil ħut lokali u għoli. Il-Ministru Zrinzo Azzopardi tenna li l-inizjattiva hija appoġġjata mill-Programm Ewropew għall-Akwakultura s-sajt u l-affarijiet marittimi li jippromovi settur tas-sajt sostenibbli u innovattiv. Is-Segretarju Parlamentari Alicia Buġeja Sajd enfasizzat l-importanza li napprezzaw il-varjetà tal-ħut lokali u nagħmlu lil uliedna dwar il-benefiċċju tiegħu. Din l-inizjattiva għandha wkoll skop edukattiv fl-iskejjel u tippromovi konsum aktar sostenibbli u ġust għall-futur.